Uffiċjali mis-settur soċjali Ewropew qed jibqgħu impressjonati bil-miżuri soċjali li Malta adottat fl-aħħar snin bħal dik ta' childcare b'xejn u żieda fil-pensjonijiet. Bħalissa 35 rappreżentant minn dan is-settur jinsabu Malta għal 25 edizzjoni tal-Konferenza dwar Servizzi Soċjali Ewropej organizzata mill-European Social Network li tiġbor organizzazzjonijiet li jagħtu servizzi fil-qasam tas-solidarjetà soċjali li flimkien jiddiskutu kif bħala Unjoni se jtejbu l-qasam. Fost oħrajn kien diskuss kif l-innovazzjoni u t-teknoloġija tista' tejjeb il-ħarsien soċjali. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-Gvern Malti qed jaħdem mal-kumpaniji involuti biex ikun provdut servizz li jiġġieled l-abbuż online jew cyberstalking. Kien introdott ukoll servizz ta' terapija tal-familja fid-djar tal-klijenti stess u issa qed jaħdem fuq servizz ta' ħidma soċjali tailor-made għall-klijenti. Iżda ċċena wkoll l-importanza tal-edukazzjoni fejn persuni vulnerabbli jkunu malma jew jingħataw l-għodda sabiex huma waħedhom jerġgħu jibnu ħajjithom mill-ġdid. Iżda l-kollegi Ewropej diġà huma impressjonati b'dak li Malta kisbet sa issa f'dan il-qasam, jgħidilna l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti. Meta aħna ngħidulhom illi fl-aħħar sentej darbtej żidna l-pensjonijiet, meta ngħidulhom illi għandna childcare b'xejn speċjalment għal dawk illi jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol. Jibdew jgħidu isma' intom qed tistampaw mill-flus, fil-fatt mhux qed nistampaw mill-flus, fil-fatt huwa riżultat tal-politika ġenerali tal-Gvern. Dan kollu sar bħala parti mill-programm tal-Presidenza Maltija, presidenza li f'diversi oqsma se tħalli reputazzjoni mill-aqwa għal Malta. Imma x'se jkun il-legat tal-Presidenza u fuq kollox ta' Malta fil-qasam soċjali? L-European Pillar of Social Rights irridu naħdmu iktar biex jitwettaq. Kien dokument ngħidulu minimalista. Ġifieri hemm ħafna aktar xi jsiru aħna qegħdin nuru illi inti li tkun tajjeb u naħseb dan l-ikbar legat li tkun tajjeb fil-qasam tal-ħarsien soċjali ma jfissirx li ma tkunx tajjeb fuq il-lat ekonomiku, anzi bil-maqlub irid ikollok ekonomija b'saħħitha biex tkun verament gvern li ġib il-ġustizzja soċjali.